L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Malakija. Ara jiġi l-jum, jaqbad qisu forn, u l-gburin kollha u dawk kollha li jagħmlu l-ħażen ikunu tiben. U l-jum li ġej qatt jaħraqhom, jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti, hekk li ma jħallilhom la għerq u lanqas fera. Imma likom li tibżgħu minn ismi titla' x-xemx tal-ġustizzja bis-salvazzjoni fuq ġwenn ħajja. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Il-Mulej jagħmel ħaq mill-popli. Għannu lill-Mulej biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana, bit-trombi u bid-daqq tat-trumbetti. Għajtu bil-ferħ quddiem il-Mulej is-Sultan. Il-Mulej jagħmel ħaq mill-popli. Ħajriet il-baħar u kull ma fih, id-dinja u kull ma jammar fiha. Ħajċaċpu x-xmajjar idejhom u l-muntanji flimkien jgħajtu bil-ferħ quddiem il-Mulej. Il-Mulej jagħmel ħaq mill-popli. Għax il-Mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa. Il-Mulej jagħmel ħaq mill-popli. It-tieni qari. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawla appostul lit-Tessalonkin. Ħuti, intom stess tafu kif jeħtieġ li timxu fuq l-eżempju tagħna. Aħna ma tażinniex meta konna fostkom. Il-ħobs li kilna ħadd ma tawlna b'xejn, imma lejlu nar ħdimna u tħabatna u batejna biex ma nkunu ta' pis għal ħadd minnkom. Imxejna hekk, mhux għax m'għandniex dritt li żommuna intom, imma ridna nagħtukom eżempju biex timxu fuqu. Meta konna fostkom, aħna ordnajnilkom li jekk xi ħadd ma jridx jaħdem, dan anqas ma għandu jiekol. Issa aħna smajna li hemm xi wħud fostkom li qegħdin jitażnu, mhumiex jaħdmu, imma qed jinħlew fix-xejn. Lil dawn in-nies nordnawlhom u nwissuhom f'isem il-Mulej Ġesu Kristu biex jaħdmu sewwa u għajxienhom jaqilgħuh. Il-kelma tal-Mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien kien hemm xi wħud li bdew jgħidu fuq kemm it-tempju kien imżejjen b'ġebel sabiħ u għotjiet. Iżda Ġesu qalilhom: kull ma qegħdin taraw qatt jiġi żmien li ma tibqax ġebla fuq oħra minnu li ma tiġġarrafx. U huma staqsewhu qalulu: Mgħallem, issa dan meta qed jiġri? U se jkun is-sinjal li dawn il-ħwejjeġ ikunu waslu biex iseħħu? Qalilhom: araw li ma titqarqux, għax qed jiġu ħafna f'ismi u jgħidu jienu u ż-żmien wasal. Tmorrux warahom. Meta tisimgħu min jitkellem fuq gwerer u taqlib fil-pajjiżi, tinħasdux, għax jeħtieġ li l-ewwel jiġri dan. Iżda t-tmiem ma jasalx minnu fih. Imbagħad qalilhom: qed iqum ġens kontra ġens u saltna kontra saltna. L-art titeżżeż bil-kbir. F'ħafna bnadi ikun hemm il-ġuħ u l-mart li jittieħed. U fis-sema jidhru ħwejjeġ tal-biża' u sinjali tal-għaġeb. Imma qabel dan kollu jixħtu idejhom fuqkom u jippersegwitawkom. Jagħtukom f'idejn il-mexxejja tas-sinagoga u jitfgħukom il-ħabs u jeħdukom quddiem slaten u gvernaturi minħabba f'ismi. Dan ikun jiswilkom biex tistgħu tagħtu xhieda. U żommu sewwa f'moħħkom. Toqgħodux taħsbu minn qabel kif se tiddefendu ruħkom, għax jien nagħtikom kliem u għerf li kull min ikun kontra tagħkom
ma jkunx jista' jiqaflu jew imerjeħ. U jittradukom saħansitra il-ġenituri tagħkom u ħudkom u qrabatkom u ħbiebkom u lil xi wħud minnkom joqtluhom. U kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi. Imma xara waħda minn raskom ma tintilifx. Jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar, issalvaw ħajjitkom. Il-kelma tal-Mulej.